L-edukaturi u l-istudenti tal-Kulleġġ Stella Maris tal-Gżira mistennija jwaqfu rekord nazzjonali waqt l-Open Day li se ssir il-Ħadd. Dan hekk kif flimkien għamlu l-akbar figolla li minna se jmur bris l-iskola tagħhom imma wkoll bris Puttino Cares. Il-figolla ħadet sigħat ta' xogħol volontarju waqt il-break u wara l-ħin tal-iskola. Dan apparti xejn anqas minn 100 kilo ġamm, 140 kilo icing sugar, 30 litru abjad tal-bajt, 10 kg icing paste, 400 kilo tqiq, 150 kilo butir, 10 kg zokkor u 120 lumija u larinċ. Il-figolla kbira minna nnifisha, imma l-ikbar li hemm warajha teamwork u lajnuna li sibna minn il-min tlabna dejjem sibna jnuna minnhom kemm mill-SMT, mill-tim tagħna tal-edukaturi u anke mit-tfal stess. Il-tema prinċipali tal-figolla huwa l-fundatur Jean Baptiste de la Salle li miet 300 sena ilu fis-7 ta' April tal-1719. U biex l-iskola tkompli tibni fuq il-viżjoni tal-inklusività u biex ħadd mill-istudenti ma jkun eskluż ma ntużax lews jew prodotti tal-ġews iżda biss ġamm. Ġenituri ċempluna jgħidulna kemm kienu gburin it-tfal li ħadu sem tanki tal-opportunità li tajtuna għax aħna qegħdin parti minn rekord ta' Malta. Din mhijiex l-unika attività organizzata mill-iskola li tagħti importanza partikolari lil perjodu tar-Randan u l-ġimgħa l-kbira. Fil-fatt, il-ġimgħa saret pageant bil-parteċipazzjoni ta' aktar minn 130 student b'kollaborazzjoni mal-iskola Sacred Heart. Aħna nidħlu għal dawn l-inizjattivi biex nagħtu opportunità li t-tfal ikunu jistgħu jesprimu t-talenti tagħhom b'mod sħiħ u fl-istess ħin intuhom dik xi ħaġa ekstra li meta jiġu l-iskola ma jiffokawx biss fuq l-akkademja ma jkunu jistgħu jużaw it-ħiliet u t-talenti kollha tagħhom. L-Open Day fl-iskola tibda mid-9 ta' filgħodu u kulħadd huwa mistieden li jattendi. Mal-ġurnata jkun hemm ukoll diversi logħob u bouncy castle.